Il-Fakultà għat-Tissieħ tas-Soċjetà fih dan l-Università ta' Malta hija ħolqa importanti għall-iżvilupp tal-professjonisti li jaħdmu minn l-aktar għandu bżonn f'pajjiżna. Li tagħżel li taħdem ma' nies li jinsabu f'xi żmien ta' sfida hija għażla ta' karriera sabiħa u li għandu ħafna bżonn pajjiżna. L-esperjenza tiegħi fid-Dipartiment tal-Psikoloġija kienet waħda ferm sabiħa. Tħalt bħala student matur fl-età ta' 40 sena. Meta bdejt kont qed nibża ftit għaliex kont ili ma nkun fis-sistema edukattiva. Però il-fatt li kien hemm ħafna żgħażagħ f'dan id-dipartiment u ħafna professuri u għalliema li l-intenzjoni tagħhom hija vera it-tagħlim ta' vera u taw ukoll ħafna għajnuna personali għamlita esperjenza fenomenali. Inħeġġiġkom. Jiena Annabel Xerri, naħdem mal-qeda tal-persuni naqsim ismi, studjat fid-Dipartiment tad-Diżabilità, nistiednek tagħmel bħali. Inti tista' tagħmel differenza. Parti mill-impenn tiegħi huwa li nagħmel riċerka fil-qasam tad-dimensja. Bla dubju n-numru ta' persuni li għandhom id-dimensja qiegħed jikber mhux hawn Malta biss imma madwar id-dinja kollha. Għalhekk huwa importanti ħafna li nkomplu naraw x'inhu jiġri f'dan il-qasam. Nafu li dawn il-persuni se jkomplu jiżdiedu. Nafu li l-membri tal-familja qed joħdu ħsiebhom. Għandna bżonn inkunu nafu aktar imma. Naraw kif nistgħu nagħtu servizzi aħjar lil dawn in-nies biex bekk intejbulhom il-kwalità tal-ħajja dak li wara kollox jixraqilhom. Il-Fakultà Tisħiħ tas-Soċjetà toffri aktar minn 30 kors fuq oqsma soċjali varji fil-livell ta' ċertifikat, diploma, degree, masters u dottorat. Is-sabiħ tal-korsi tagħna huwa li l-professjonisti li gradwaw magħna jistgħu jtejbu s-soċjetà tagħna. Studja magħna.